Matul l-jum tal-ġima tfakkar fakkar l-jum dinji ta' donaturi ta' dem, jum id-dedikata l-dawk il-miljoni ta' personi li morrija d dem sabiex il pazjenti ma' i It-tema għaldini is sena propju ija 20 sena niċelebra l lotja grazzi donaturi ta' dem, dan kif din il-ġurnata ġit rikonoxuta 20 sena ilu. Net news kellem ma Caroline Kassar li ija infermira fi ċentru tal-uoti ta' dem fejn spiegatinna faktar dettal is sinifikat ta' dan il-jum. F'din il-ġurnata ħna nir ringrazjaw il-Leluft għaw Malta il-miljoni mad dinja ta' donaturi li jiġu biex jajnu l pazzienti li dejjem għandhom bżon biex ikollom ħajietom izjiet f-saxhita tajba. Minaw infatti, minn qalbi f id il-direttur ti għajni ringrazja li donaturi kolla Maltin u għawċin. Sessjoniet jitaw de' dejjem ikonna regolari, sessjoniet u Malta u dejjem miftuħin mit minja ta' filo, sa' sitta ta' fila xija, gwarda manġa ma jaff kulħat, biex id-donaturi iż iżjed ħalli il-pazjenti tagħna ma A Apparti minn hekk Caroline Kassar appellat għal aktar donaturi ta' dem bilan l aktar pazjenti ikunu jistgħu jibbenefikaw. Dan kif meta wieħed imur biex jagħti dem għall-ewwel darba hija faċli immens u donatur wieħed jista' jgħin tliet pazjenti. L-ewwel darba hija faċli ħafna fejn kull ma jkonna bżon l-ID card Maltija, il-licenzja tas-sewqan Maltija, jgħu l-passaport Malti, u umbat jiġu reġistrati, ma jiġux fuq sonku vojt, jikunu ħadu għaffarijiet ta' jkell b'saħtu, mux għaffarijiet u jiġorbu l-ilma. Naħxa ħaġa normali t-ingħiza da' li kħiħu għedin jieħdu il-sempil staħdem iġviri rutina li namlu t kullħat kull-sena imman bat timlew borza fejn it 475 mils of whole blood iġiviri ċellu l-homar il u l-plazma li jumbat me tajmur il-laboratorji tana il-bekend tana jikunu għedin jibbenefikaw tlet pazjenti. Julia Falzon, Alnet News.